Fl-isfond ta' tensjonijiet ġeopolitiċi il-Mediterran qed jissired biex ikun post ta' laqat, dialogu u kooperazzjoni. F'konferenza fuq jumejn, il-Parlament Malti qed ilaqqa rappreżentanti minn 13 il-pajjiż differenti biex jiddiskutu l-konfront interkulturali, l-integrazzjoni ekonomika u enfasi fuq il-bżonn ta' dialogu. Il-konferenza Paċi u Dialogu fil-Mediterran infetħet mill-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia li qal li wara snin ta' dikjarazzjonijiet mill-pajjiżi fil-Mediterran wieħed isaqsi fejn wasalna u jekk wasalniex. Għalli fl-1975 fil-konferenza ta' Helsinki, Malta permezz tal-Prim Ministru Dom Mintoff femet li ma setax ikun hemm sigurtà fl-Ewropa jekk ma jkunx hemm sigurtà fil-Mediterran. Spjega li l-Mediterran u l-post fejn jiltaqgħu kulturi minn madwar id-dinja. Angelo Farrugia qal li s-sigurtà fir-reġjun titlob dialogu. Irrefera għal summit tal-speakers li sar fil-Kajr l-Eġittu 3 snin ilu li fiha tkellem dwar is-sigurtà fir-reġjun u qal li l-prevenzjoni bid-dialogu tiswa inqas milli kieku jkollha tittieħed azzjoni wara li tkun bdiet il-vjolenza. Għalli meta dialogu jiġi pospost tiżdied l-instabilità. L-Speaker Farrugia qal li llum qed ngħixu inċertezza u tensjoni globali bi gwerer u konflitti armati. Sostna li l-Mediterran minkejja kollox u mimli potenzjal u rikkezza kulturali. Angelo Farrugia irrefera għal jum il-Ħelsien li Malta tfakkar fil-31 ta' Marzu u qal li Malta kienet għalqet il-bażijiet militari kollha u bekk uriet li se timxi bir-rieda sovrana ta' nisa. L-Speaker irrefera wkoll għan-neutralità u qal li danu impenn biex jinbnew il-pontijiet u jsir dialogu waqt jenfasizza li dialogu ma jfissirx djufija. Il-President taċ-Ċentru ta' Studju Emir Abdelkader Abdelhafid Kit qal li hu grat ħafna lejn Malta li għamlet din il-konferenza possibbli. Qal li din gżira li tinsab f'salib it-toroq tal-Mediterran u qed tgħaqqad dawn il-pajjiżi għal għan wieħed ta' dialogu fis-sfond ta' gwerer li għaddejjin madwar id-dinja.